ħaġa noqogħdu attenti illi aħna rridu nifhmu dil ħaġa. Verità hija waħda. Ma teżistix verità tajba l-ninsara u verità li hija tajba l-min mhux nisrani. Dak li Ġesu riena lilna bħala nsara mhuwiex għal minu nisrani imma hu għal bniedem u minu anke jekk ma jemminx fih. Mela aħna qed ngħid aħna mhux minn ma jemminx maħbub inti. Il-konvinzjoni tagħna għax hawnhekk il-gwaj jibda meta aħna nitolbu l-konvinzjoni tagħna bħala nsara. Il-konvinzjoni tagħna trid tkun illi dak li Ġesu qalilna mhux jgħod biss għalija li nemmen fi Kristu, imma li dak Ġesu qalilna jgħod ukoll għal min ma jemminx fih. Għax l-imħabba talla mhijiex biss għal min jemmen fih, imma l-imħabba talla qiegħda wkoll għal min ma jemminx fih. Issa ħalli min ma jemminx fih jarna skużawni. Ħalli min ma jemminx Ġesu joħda kontrina, ħalli min ma jemminx Ġesu jippersegwitana, ħalli min ma jemminx Ġesu jajjarna tiranni, jajjarna rridu nimponu, jajjarna li maħniex demokratiċi, jajruna li jridu. Imma dik ma tnaqqas minna il-konvenzjoni fina li dak li Ġesu rina huwa l-ġid tal-bniedem. Ma tnaqqas fina li aħna nibqu ngħidu l-verità lil mulew rina fl-imħabba. Eżistijie. Ma tnaqqas fina li nkunu inqas konvinti għax ħadd ieħor ma jifhimiex, għax ħadd ieħor jgħidilna qed nimponu. Ma nnaqqas fina mill-konvinzjoni tagħna li nemmnu li Alla jrid dak li hu l-aħjar ta' ġid il-bniedem. Nagħtikom eżempju fuq il-ġenituri. It-tfal eżistijie. Jista' jkollok żewġ ulied illi bejniethom jirraġunaw hekk. Wieħed jobdi l-omm u l-missieru għax jaf li dak li qed jgħidu huwa ta' ġid għalih. L-ieħor jgħidilhom isma' toqgħodux timponu fuq ilili, timponux fuqi, taħsbu li l-ġenituri b'daqshekk għax jgħidilhom timponux fuqi jifqu milli jħobbuh. Taħsbu li b'daqshekk għax jgħiduli jgħidilhom timponux fuqi jifqu milli jruh dak li hu tajjeb ħażin. Taħsbu li b'daqshekk ħuh ieħor għandu jgħidlu isma' hija inti dak li ommi u missieri jagħmlu magħna ma tapprezzahx mela ħjara għix kif għandek trid għax kif tifhimha intu huwa tajjeb li qed jagħmlu huwa għalkemm jidher tajjeb tagħmlu ħażin ma qgħodux jimponu fuqek. Le, jekk inti tħemmen fl-imħabba tal-ġenituri tiegħek tgħidlu hija ommi u missieri qed jgħidu għax iħobbuk. Issa dik trid tkun l-attitudni tagħna eżistijie. Aħna ħadd tonqos fina dil-konvinzjoni u ħanibqgħu konvinti. Għax ħafna drabi nispiċċaw li aħna stess nitilfu din il-konvinzjoni. Allura eżistijie. Xi tkun l-attitudni tagħna? One, nibqgħu konvinti mill-verità li Ġesu riedna u li mhix verità għalina l-insara. Anke ħadd oħra ma jridx jemmina u ma jridx jifhimha din, hija verità għall-bniedem. Irid ikollna dil-konvinzjoni fina. Li l-verità ta' Ġesu hija verità għall-bniedem u minnu jgħix fejn jgħix. It-tieni ħaġa lilna dil-verità ma tridx tagħmilna superjuri fuq l-oħrajn. Ma tixpoġġina f'sitwazzjonijiet ċertu filosofu Francis Bacon kien jgħid knowledge is power, f'sitwazzjonijiet ta' poter fuq ħadd ieħor. Tajt l-eżempju tad-divorzju min jgħidilna timponux, aħna nemmnu li żwieġ huwa kif iridu Alla bejn raġel u mara li jibqa' dejjem huwa l-aħjar għall bniedem l-aħjar għas-soċjetà, nibqgħu nuru din il-verità li wara jagħmel imħabba tal-lejja l-bniedem, però mhux f'sens ta' poter fuq min ma jemminx, mhux f'sens ta' poter fuq min irid jintroduċi d-divorzju. Mhux f'sens ta' suġġizzju fuq persuni oħrajn, imma f'sens ta' għaddejja. Il-verità li jurina Ġesu tlibsinna fardal ma' qadna. Iġġenna nħobbu il-verità mingħajr imħabba hi perikoluża maħbub tiegħi. U nixtieq nipproponi għall-Knisja f'Malta, għalina li nsara f'Malta, f'din iċ-ċirkustanzi kollha li qegħdin ngħixu fihom ta' bidliet anke f'din diskussjoni li għaddejja f'pajjiżna bħalissa fejn jidħol divorzju, l-attitudni tal-Madonna. Il-Madonna kellha l-verità ġewwa fiha li hu l-ben Alla, Sidna Ġesu Kristu. Però Marija saret għaddejja ta' Eliżabetta. Dik li għaddejja tal-mulej ma tmurx tagħmel kruċjati kif qalilna l-Arċisqof, imma tmur taqdi. Aħna bżonn li nsiru il-Knisja trid issir għaddejja tas-soċjetà maħbub tiegħi. Aħna l-insar rridu nsiru għaddejja ta' dawk li ma jemmnux. Mhux nies li naħkmu fuq min ma jemminx,
imma nies illi naqdu lil min ma jemminx. Bil-verità ġewwa fina immorru naqdu lil ħaddieħor. Kif Marija bil-verità tabbina ġewwa fija tmur taqdi lil Elisabetta. Kemm għandna bżonn maħbubin tiegħi aħna neħtlu f'din id-dimensjoni ta' qadi ta' servizz. Għandna bżonn forsi ftit bidla fil-mentalità, jiena nifhem li ċirkustanza sieħa anke li pajjiżna għaddejjin minnha f'dan il-mument bejn it-talim tal-Knisja, bejn il-ġid li għallet il-bniedem, bejn nies li ma jemnux, għandu anke background politiku soċjali li l-Knisja għaddet minnu fi żminijiet tas-sittinijiet, żminijiet mhux daqshekk il-bot minna li fuħut għadhom fil-memorji tagħhom. Forsi wħud jinterpretaw eżistijaj immaġni ta' Knisja li trid tiddomina, li trid timponi, li trid tindaħal fil-poter politiku, mentri mhijiex il-missjoni tal-Knisja li tindaħal fil-poter politiku. Mhijiex missjoni ta' Knisja li tgħaddi leġiżlazzjonijiet fl-istat. Hija missjoni tal-Knisja li tkun għaddejja tas-soċjetà. Li turija il-verità li Ġesu rilna. Meta eżistijaj niddiskutu fuq daw l-affarijiet? Ħanpoġġija krud. Kieku kellu d-divorzju jidħol f'Malta, il-Knisja ma titlef xejn, il-Knisja ma tirbaħ xejn. Jekk jitlefu l-bniedem, jekk jirbaħu l-bniedem. Għax dak li Alla għamel huwa kollu favur il-bniedem. Daw l-issues eżistijaj noqdu attenti li ħadd ma jġibhom kwistjonijiet bejn Knisja u Stat. Kwistjonijiet bej persuni oħrajn. Huma kwistjonijiet li nfittxu il-ġid vera tal-bniedem. Issa aħna l-insara qed ngħid li nemmnu f'Ġesu. Min iktar minnu jista' jurina l-ġid veru tal-bniedem. Dal-konvinzjonijiet li tkollna f'qalbna. Għax inkella nispiċċaw li aħna nemmnu dak li ħadd ieħor jipprova jbellanna u jgħidilna. Jgħidilna x'qed nindaħlu lilkom, imma tindaħlux lilna. Maħniex nindaħlu eżistijaj. Qegħdin nipproklamaw dak li hu veru. U jekk aħna konvinti li hu veru aħna ma nistgħux immorru kontra tiegħu. Allura eżistijaj dak li fina titbiddel hija l-konvinzjoni però anke s-sens ta' qadi. Għax id-drabi jista' ssib persuni fil-Knisja li l-attitudni tagħna tkun waħda aggressiva, tkun mhix attitudni ta' Kristu li kien jaqdi dak li fehm l-Arċisqof jgħidilna l-kruċjati b'intenzjoni tajba kollha li seta' kien hemm, imma kienu metodi aggressivi kif wieħed kien qed iwassal dak li kien jemmen fih il-wirt nisran li rid jipproteġi. Mkien ma nsibu però li Ġesu talabna li jsiru kruċjati, però nsibu lil Ġesu illi jgħidilna biex nilbsu l-fardal u biex naqdu, insibu lil Marija li tmur istess taqdi. Il-verità eżistijaj li twassalna dan is-sens ta' qadi lejn is-soċjetà ma rridux ninsew li tkun verità msalba. Jekk aħna qegħdin nimxu wara Sidna Ġesu Kristu, Ġesu qalilna biżżejjed għad-dexxiplu kun jixbaħ il-Mgħallem. Ġesu għax tqal il-verità spiċċa mislub fuq salib. Ġesu biex jibqa' fidil lejn dak li Alla l-Missier talab minnu spiċċa fuq salib. Ix-xhieda tagħna lesta li twassal semmek maħbubin tiegħi. Aħna li nibqgħu moqudin ma' dak Ġesu jitlob mill-bniedem, lesti li nħallu min isallabna bħala nsara? Aħna lesti li nkunu Knisja msalba fis-soċjetà ta' żmienna? Lesti li nkunu din it-tip ta' Knisja fi żminijietna? Jekk maħniex lesti ħanitradixxu l-Kristu bħala Knisja, bħala komunità. Il-qad vera iwassalna sat-tisliba. Kliem Ġesu. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa l-kotra. Lesti aħna li nkunu Knisja fi żminijietna li għall-verità li hija l-imħabba tagħna l-bniedem fil-ġid li jixtieq il-bniedem, lesti nagħtu ħajjitna u nissalbu fuq salib li jsalbuna, lesti nħallu min isallabna. Għax dak li jfisser tkun għaddej f'sens nistrali maħbub minn tiegħi. Maħniex nitkellmu mhix Knisja tal-Ġiġu, maħniex ngħidu xi